Sanħallikom għaliex naħseb waslu l-fjuri. Fjuri, da? Mela, għanna l-fjuri l-lum u kol. Wart. Issa tarom, wart għan ejdu jina fjuri nejdilom. Inti tejdilom wart? Wart nipreferi. Alright, mela għana raw ġvera. Għana raw. Għan restaq din daqxej, tax naħseb jina għana għamlu naqrawne. Prepara. Għanna 3 fjuriet differenti, Wieħed, 2, applaus, kif jitħlu. Għarom il-fjuri diħlin. Muna tiħbewsa, kolla tiħbewsa l-Filip. Għara da xej ġibtlek il-fjuri, Filip. Għara xej 3 fjuri ġibtlek. Morru tiħbewsa da xej. Jew ejja inti ħdejna. Għara da xej. Ittara. Għanna ġisimina. Il-roza. Podġu għawnek. Mela għanna xat jiġi ħdejja għawnek imma. Jo dejja fuq l-istul, Filip, inti tista' tibqaw diħlin? Mela, tara issa dawn in-nies jibda jgħidu imma di xitħa tivvinta. Issa tivvinta dejjem, tivvinta l-inkwiet. X'taħseb? Mhux hekk ħabbeja tofra l-donne. Vera telhom fjuri, vera sabiħa l-idea. Taġobni. Isma' li kellek tkun fjura x'tażel inti li tkun? Warda, l-warda, u inti? M'għandix idea. Kif tgħidlu warda ħa nagħmilkom bukket wieħed. Ġisimina. Ġisimina u inti? Sunflower. Mela, tgħidu mela ħa ngħidilkom fuq xiex. Meta skoprejna illi ftit tal-ġranet ilu, dawn minħabba li kienu kantaw f'dik il-lejla klassiċi, mużika, hemmhekk bdiet l-istorja. Fuq il-kanzunetta Xippurtani, fiġ tajdina għallista nisimaw il-verżjoni taħħom. Jena kont laki, ġviri, għazluni biex iku jħed mill-kantanti klassiċi, ġviri, maċxuħ. Mbagħad kont laki li għazlu li mara jkantaw miħaj. U għazlu li kanzunetta Xippurtani, allura kienet vera. Baqt hittu dil-kanzunetta. Għad pjaċir, la għunet ġajna tajnija ħajja, permess taħħom iktar mill-li permess tijaj. Naf, għabbattom forsi jisibu li filmat, ma nafxiek sibu li xettilom. Imma bat ħanaraw il-lyric video sabiħ. Imma il-respons fil-sala għalija kien vera. Nisimawa fl-imkien fi, nisimawa naħra. Jekk l-msaġar ma jwadux, jekk il-ġizi ma jbuħux, jekk jistaħba jil-bebux, jekk ix-xejn sem baħrux, jimpurtani. Ximpurtani. Jekk it-toroq imħaffrin, jekk tal-linja msegilgin, jekk inqata ċintorin, jekk idol żveljarin, jimpurtani. Jimpurtani bis-silmut. Għawnek waqt li għed inkomplu fil-background nisimawa jina d-bixxira li l-lirika ta' Mario Fenek Karwana renowned ukoll għax il-lirika tilab kif ħassejtunkom hekk u issa għal dan il-lyric video ħanaraw minna ftit momenti oħra, ħanibda minni. Aħna konna kontenti ħankantaw ma' Filip u aħna ħadnija bħala surprise ukoll. Umbat meta kantajni live u rajna ir-reazzjoni tan-nies. Sala. Isma nselmu l-Marija Spiteri għall-isfuċeda Rutu ukoll, Rutu. Il-respons kif għal Filip fis-sala kien tal-ġen, vera kien ta' onura lin ovvjament. Tkun ma' Ġeri Scotti, ifimni, jow. Tu bifer kena Ta' Malta, Ġeri Scotti ta' Malta. Ġeri Scotti mux gravi daqs il-messagġi li rċevejta. Jiena għan il-rekomandak kiku jiena, mużika, namlek u jgħat mill-prezentaturi. Jiena nirrekomanda l-Filip Vella għax di tal-klassiċi, jow. Dak jgħid taf xirċivejtu messaġġ. Xirċivejt. Issa Hugh Hefner għallu. Imma l-batru b'veda. Iġifieri ta' kif li għat li jgħid mux da' sekret. Għanzi mux James Bond. Ma Hugh Mela, Hefner. inti l-ħatijak l-esperienza. Kienet esperienza fenomenali u għalija kienet l-ewwel darba li kont fuq palk daqseg kbir ma' ovvjament 4 nisa oħra u fi grupp u ovvjament jiena x'jien tlajt fuq il-palk u rajt dawk in-nies kollet
il-lallu, xi ġmiel u anka għalina kienet wis esperjenza sabiħa u vera ħadna gost. Ek jisek kon tittaqbad tibki taqbdek dik l-għoda, ma Eżatt, fl-istess eżatt. ħin trid tkanta l-emozjoni. Fil-fatt, wara li konna ninżlu għanna video minnhom. Jiena infqajt nibki. Infqajt nibki bil-fer. Dawn grupp ġdid. Mela. Bħala Jien vera ħad grazzja ma'kom mal-lew. individualment Differenti, jo. jafuha minn nies, imma li flimkien ħadmu. The girl next door, ek the girls. Għal dak il-film ta' Friends, ġvera. Imma tant tix naddu, forsi nidħlu daqxejn hawnhekk, ħalli qabel ma naddu biex naraw dan il-lyric video, ek tajdu li jiena rajtu xaġa differenti. Taħseb xi ħaġa ta' xi purten, imma mat il-mod kemm daw it-pinġijiet, ek xtejdu li dwaru dan il-lyric video qabel ma naddu biex naraw fl-imkienek. Meta intkom dejtu tiddiskutu u rajtu ħlest u hekk. Ovvjament. X'kienet l-ewwel Kienet impressjoni? idea ta' Mark. Mark għax kemm jieħu paċenzja bihom. Infatti kellna verżjonijiet differenti tiegħu. Imma mbagħad wasalna l dan anka aħna minna ħafna fuq il-lirika li tkun qed tidher, imma mbagħad ikun hemm xi ħaġa grafika biex dak li jkun se jirrelata ma' dak li qed jitqal u jifhem Il-kliem ukoll għal xettjajt, tal-kanzunetta. Imma mbagħad deċidejna wkoll fuq il-kuluri. Kien hemm ħafna versions fil-fatt. Sibna wieħed mill-ewwel qbilna fuq il-iktar video ġobna. ħanqu din l-intervista billi ħadd introduċuha intkom. Ħatajdu xi ħaġa biex imbagħad nagħlqu naraw dan il-lyric video. Ħanibda minnek, Rachel. Mela, jien ħanejt li ħankunu qed naraw il-lyric video ta' Xi Purtani li hija song vera l-qalbna u l-ewwel nett nixtieq nirringrazzja l-Filip ta' din il-kanzunetta. Nixtieq inkomplina u li minn tlaqta tajb ħafna mal-pubbliku għalhekk xtaqna wkoll inwasslu wkoll ġewwa djar tagħkom u tistgħu issegwu wkoll fuq YouTube u mezzi ta' reti soċjali. Li Filip inħallu ħalla. Nimxu bleta. Nimxu bleta. Issa li għadkom ispiċor sa ngħid li rrid. Għanistilkom saqajkom li rrid iż-żona. Ismani miskija, tiegħek ċans tajt xi ħaġa. Ġitaw ma' Marija, ma ħallitix miskina. Marija, ta' ma ħallitix tajt kelma. Vera, għajt xi ħaġa. Le, kull marrit nżid ma li qalu għali bħala music video ovvjament oriġinali u differenti u vera ħadna gost naraw u nikrejaw, so nispera li jogħġbu Jiena għaddejtek minn pinġikom, forsi għad tippożant. Filip tal-axħar, ħalli naraw. Nirringrazzja lilek tal-opportunità li tagħti lit-talent Malti. Jiena dejjem il-number one Dik li ngħidlek is-support dejjem. Mal-mużika Maltija. Mal-ewwel ġiġi. Għaddu sawn. Mela, int ħadd introduċi dan il-music video. Mela, il-lyric video, skużani. Kanzunetta jisimha Xi Purtani, ħadet libsa ġdida permezz tal-grupp Mara, il-klim ta' Mario Fenekarwana, il-mużika insomma tiegħi. Araw gawdu lill-grupp ġdid Mara. Issa wieħed, tnejn, tlieta. Xi Purtani jekk taħdejja sakranazz, jekk il-bib maqful katnazz, Xi Purtani. Xi Purtani jekk l-imsaġar ma jwardux, jekk il-ġiżi ma jfuħux, jekk jistaħba il-bebux, jekk ix-xi jistem baħtrux, Xi Purtani. Jekk it-toro imħafrin, jekk tal-linja mżegelgin, jekk inqata ċintorin, jekk idol iżveljarin, Xi Purtani. Jimpurtani bis-sibut, jimpurtani minn se jmut, basta jħalli li l-inferfer u baxxut. Jimpurtani bis-lum, jimpurtani kemm se ndum, għax bil-liri tista' tixtri l-aħħar jum. Jekk iż-żgħażagħ ma jridux, jekk l-irwiefen ma jonfux, jekk il-ċiċer ma jtirux, jekk il-boloħ ma jifmux, Xi Purtani. Xi Purtani. Jekk il-porb li ħadu n-nar, jekk il-ħażen ma
ix-xjat insertu d-dar, jew jekk l-era xadu ħdar, x'importani, jimportani biss il-mut, jimportani min se jmut, basta jħalli li l-inferfer u paxxut. Jimportani biss il-lum, jimportani kemm se ndum, għax bil-liri tista' tixtri l-ħajjum. Jimportani biss il-but, jimportani min se jmut, basta jħalli li l-inferfer u paxxut. Jimportani biss il-lum, jimportani kemm se ndum, għax bil-liri tista' tixtri l-ħajjum. X'importani jekk bħalissa Ta' ma' ġembi. qed jittallab Jew inkella. ħabta u sabta hija qadrit minn tulu fl-art. Jiena x'taħti. Jekk bħalissa Faqqa gwerra. alla rieda. Jew inkella x'għandi x'naqsam. Jekk il-ġnien imtela skart. X'importani. Jekk l-irwiegel qed ibassru xi twakiefra. Jew inkella. ħabta u sabta Jaqaf janni. l-amorin. Jiena x'naħti jekk l-iskejjel Donnom saru. manikomju. X'għandi x'naqsam. Jekk il-lejla għadu jmek jekk l-assassin. Jiena x'naħti. Għax għandi x'naqsam. X'importani. Jimportani biss il-but, jimportani min se jmut, basta jħalli li l-inferfer u paxxut. Jimportani biss il-lum, jimportani kemm se ndum, għax bil-liri tista' tixtri l-ħajjum. X'importani jekk l-irħula jisfaxxaw, jekk nibliet jibqa' l-babaw, x'importani. Mek proset. Isma, minna għan kellam il-PO jina. PO, tistattini 5 minutes extra l-lum, please. Xtaħsbu, ħana u jkonna naqra extra. Hej, xtaħseb ġon.